Nar il-ħadd li għadda females ippubblikati minn The Sunday Times u bit-timesofmalta.com deru l-inizjali AG u l-isem Ost. L-inizjali AG jidru female li n-negozjant George Farrugia, il-persuna li ta' proklama biex jikxef l-informazzjoni kollha li jaf dwar l-iskandlu tal-commissions, bat lil Tancred Tabone li dak iż-żmien kien appuntat chairman tal-Ena Malta minn Austin Gatt. F'din l-email Farrugia talab lil Tabone biex jiltaqa' miegħu ħalli jgħidlu kif baqa' ma' AG. Female oħra din id-darba jissemma l-isem Ost. Din l-email ukoll għaddiet bejn George Farrugia u Tancred Tabone u fiha Farrugia jinforma lil Tabone illi se jiltaqa' Austin fis-sija u nofs ta' war nofsinhar u li iktar tard kien se jiltaqa' miegħu. L-erba' filgħodu l-Gazzetta Malta Today ppubblikat email oħra brabta mal-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xira taż-żejt mill-Ena Malta. Fl-email illi għal darb'oħra hemm mibgħuta minn George Farrugia huwa jikteb dwar kuntratti taż-żejt u fl-istess ħin isemmi laqgħat li kellu ma' uffiċjali għolji tal-Ena Malta u mal-Ministru. Fl-email Farrugia jgħid illi fuq il-bażi ta' dawn il-laqgħat għadu kmieni biex jibdew dawk li jsejjaħ bħala negozjati u li kellu jinforma lil persuna illi kienet jikkomunika magħha dwar data meta kellu jkun tajjeb illi jibdew dawn in-negozjati. Farrugia kiteb din l-email minn Ginevra fejn kien qed jinnegozja kontratt tal-beħ taż-żejt ma' kumpanija bl-isem Tozza. Fl-ewwel reazzjoni dwar dawn l-emails il-Ministeru ta' Austin Gatt kien qal li huma ħafna n-nies li għandhom l-inizjali AG u għalhekk dan seta' jkun ħafna persuni. Kien intqal ukoll li ma' Farrugia il-Ministru Austin Gatt iltaqa' dwar affarijiet tal-kostitwenza tal-ewwel distrett. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fiktar minn okkażjoni waħda fl-aħħar sigħat iddikjara illi f'dan l-iskandlu huwa ser joqgħod fuq dawn l-istqarrijiet li jagħmel il-Ministru Austin Gatt.